Malta qed tifforma parti mit-tim tan-negozjaturi tal-Unjoni Ewropea li qed imexxi negozjati dwar il-ftehim finali dwar il-klima li se jiġi adottat mill-konferenza COP28 kif ħafna pajjiżi minn madwar id-dinja qed jiltaqgħu f'Dubai biex jinnegozjaw pożizzjoni kollettiva dwar it-tibdil fil-klima. L-Unjoni Ewropea qed tieħu rwol ċentrali bħala waħda mill-protagonisti f'dawn it-taħdidiet. Wieħed mis-suġġetti li bħalissa jiġi diskuss ħafna waqt il-programm għal mira globali dwar l-adattament. F'dawn in-negozjati l-Unjoni Ewropea tiġi rappreżentata mill-Ministru għall-Ambjent u l-Enerġija Mirjam Dalli u l-Ministru Awstrijaka Leonor Gewessler. Il-Ministru Dalli tenniet li dan hu riżultat ieħor tal-fiduċja li qed tgawdi Malta fuq livell globali. Il-fatt li ntażilna flimkien mal-Awstrija biex inkunu qegħdin ninnegozjaw it-test dwar l-adattament fil-COP28 huwa xhieda tal-fiduċja li teżisti f'pajjiżna. Qegħdin ninnegozjaw f'isem ukoll l-Unjoni Ewropea u qegħdin hawnhekk għaliex irridu li nilħqu konsens bejn il-pajjiżi kollha. Dinja l-ewwel darba li Malta ntażlet biex tkun parti mit-tim ta' negozjaturi tal-Unjoni Ewropea fit-tmexxija ta' waħda mit-temi ewlenin waqt konferenza tal-Ġnus Magħquda dwar it-tibdil fil-klima. Kif din il-konferenza ta' 12 jum qed toqrob lejn tmiema, il-197 pajjiż li qed jiltaqgħu f'Dubai qed jaħdmu biex jilħqu ftehim dwar soluzzjonijiet effettivi għall-emerġenza fil-klima. Din is-sena Malta kellha rwol attiv ħafna waqt din il-laqgħa tal-Ġnus Magħquda dwar il-klima u organizzat diversi attivitajiet iffokati fuq l-isfidi differenti marbutin ma' tibdil tal-klima, speċjalment dwar l-isfidi u s-soluzzjonijiet tal-stati membri gżejjer żgħar. Il-Ministru Mirjam Dalli spjegat li l-involviment ta' pajjiżna fin-negozjati qed jibgħat messaġġ ċar dwar il-pożizzjoni tagħna xhieda li anke pajjiżi żgħar jista' jkollhom ir-rwol b'saħħtu fil-negozjar ta' ftehim li jeħtieġ il-kunsens tal-istati kollha biex jirnexxi. Huwa xhieda wkoll tal-importanza ta' pajjiżi żgħar ta' gżejjer li huma stati u li huma żgħar ħafna u li huma importanti ħafna f'dawn in-negozjati. U allura qegħdin nibqgħu nimbuttaw pożizzjoni ambizzjuża bħala pajjiż u anke bħala Unjoni Ewropea għaliex nafu li ma nistgħux immorru lil hinn mill-impenn li jittieħed li t-temperaturi ma jitilgħux aktar minn 1.5 gradi Celsius. Fost il-miżuri li qed jiġu diskussi hemm inizjattivi marbutin mal-iskarsezza tal-ilma, inizjattivi li jiżguraw il-provista tikel u l-produzzjoni agrikola, it-tisħiħ ta' reżiljenza kontra l-impatti fuq is-saħħa, il-ħarsien tal-ekosistemi, infrastruttura aktar reżiljenti, miżuri kontra il-faqar minħabba l-impatti tal-klima, kif ukoll il-ħarsien tal-wild kulturali. Dan iwassal biex kull pajjiż jipprepara u jadatta ħalli l-konsegwenzi ta' dawn l-impatti negattivi tat-tibdil fil-klima jitnaqsu kemm jista' jkun. Il-presidenza tal-konferenza f'Dubai mistennija tagħlaq COP28 bi ftehim ġdid nhar it-3 ta' Diċembru, madankollu jonqos diversi punti li jeħtieġ jinkiseb qbil dwarhom.